Botta u risposta ser jiġu wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Antonello Benessel milkom jagħtikom merħba 23 programm mis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla se nkunu din niddiskutu ir-ritorn tal-kompetizzjonijiet UEFA illi se jkollna l-ġimgħa li ġejja, appuntu l-UEFA Champions League, il-UEFA Europa League u l-UEFA Europa Conference League. Għal dan il-lejla fuq il-panel bħalissa għandna żewġ mistednin illi huma Chris John Grima, partitarju ta' Inter, u il-President tal-Lazio Supporters Club Malta, Karl Gallia. Aktar tard mistenni jingħaqad ukoll magħna partitarju ta' Manchester United li nisperaw illi wkoll ikollna l-opportunità ndaħlu ħalli wkoll nisimgħu naqra l-enti tiegħu anke fejn tidħol il-UEFA Europa League, il-kompetizzjoni illi ir-Red Devils li se jkunu involuti fiha matul din is-sena. Infakrukom ukoll li kull min jixtieq jikkummenta jew jisaqsi xi domanda lil mistednin li għandna fuq il-panel illejla, intom tistgħu tagħmlu dan billi tidħlu fil-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa u tħallu l-kummenti tagħkom hemmhekk. Sa dan it-tant ukoll illum, apparti li l-logħbiet kollha u Malta nistgħu ngħidu li tħassru minħabba l-Maltemp, bħalissa għaddejjin ġewwa Wales il-Premier League Darts, il-tieni lejl fejn sissa kellna dawn ir-riżultati. Michael Smith jikkwalifika s-semifinali wara rebħa ta' 6-3 fuq l-idolu lokali Johnny Clayton. Bħalissa maddejja l-logħbu bejn Nathan Espinel u Peter Wright b'Nathan Espinel qiegħed 5-2 vantaġġ u wkoll kważi wasal b'xi kwalifika u wkoll għal fażi illi imiss. Mela, biex nibdew nitkellmu naqra issa u nibdew niftħu naqra id-dibattitu tajjeb li naraw naqra anke wkoll bl-għajnuna tal-grafika il-UEFA Champions League l-ewwel it-tieni round ċoe il-polots kif ser ikunu għaliex għalissa se nitkellmu fuq UEFA Champions League flimkien ma' Chris. Paris Saint-Germain Bayern Munich, Milan Tottenham, Bruges Benfica, Borussia Dortmund, Chelsea, Liverpool, Real Madrid, Eintracht Frankfurt, Napoli, Leipzig, Manchester City, Inter, Porto. Dawn huma appuntu il-programm tat-tieni round illi għandna mill-UEFA Champions League. Chris, għaldaqstant merħba fil-programm botta u risposta tal-lejla. Ir-round tal-aħħar 16 seretina diversi konfronti interessanti illi ħafna minnhom ukoll jidhru bilanċjatissimi. Kemm taħseb illi dawn l-isfidi ser ikomplu jqajmu l-interess b'mod ġenerali f'din il-kompetizzjoni? L-ewwel ħaġa nirringrazzjak tal-istedina tiegħek u jiena lqajta bi pjaċir. Logħob Champions League dejjem offritilna logħob sabiħ. Naħseb li din mhux se tkun binqas din l-edizzjoni. Bħala logħob qed nara li mill-lob ta' 16 li fadal, PSG Bayern Munich, hija naħseb l-iktar fixture qawwija. Mbagħad warajja naħseb Liverpool Real u tfajt PSG Bayern qabel għax it-tnejn li huma dejjem minn forma mhux ħażin. Il-Liverpool bħalma kulħadd jaf ma tantx għaddejjin minn forma tajba, ġifieri però jafu jqumu għall-okkażjoni. Hemm Dortmund Chelsea li hija tajba wkoll, Milan Tottenham, u sintendi Inter Porto. L-Inter u Porto, peress li jena supporter interist, iktar naf dwara, l-Inter u l-Porto intaqgħu 4 darbiet fi Champions League. Sissa l-bilanċ qiegħed favur tagħna l-Interisti. Meta bħala riżultati konna ġibna fil-2004 konna erbaħna 3-1 home u 1-1 away. Round of 16, kif inhu issa. U konna d-dejna. Sena ta' wara konna tqajna fi Group H,
u konna rbaħna home u tlifna away. Jiġifieri il-ġiex huma bilanċjati ħafna. Anke din is-sena ma nara li l-ebda wieħed minnhom huwa favorit wieħed fuq l-ieħor. Ħatkun battalja. Nisperaw li din battalja sintendi li nżomma l-Inter noħorġu rebbieħa aħna. Rigward Paris Saint-Germain Bayern Munich illum daħlet aħbar ftit tal-minuti ilu li għad irridu nikkonfermaw illi mill-lider anki Lionel Messi ser jkun dubju sal din il-logħba u din ukoll taftati ħanejdu hekk. Ftit tama il-Bayern Munich biex jieħdu ftit iżjed vantaġġ sa dan it-tant ukoll intemmet il-logħba bejn Nathan Espinel u Peter Wright mill-Premier League Darts 6-3 Nathan Espinel jagħmilha għas-semi finali tal-kompetizzjoni. Semmejt ukoll Chris Liverpool Real Madrid fejn għandna Liverpool illi qegħdin off-form kontra Real Madrid illi mistennija ħanajdu hekk jidħlu issa bħala Champions tad-dinja għal din il-kompetizzjoni dejjem jekk jelbu l-oppożizzjoni tal-Al-Ahli fit-tazza tad-dinja tal-klabs nhar il-ħadd li ġej. Mhux nara li sa tkun daqshekk problema biex jarpu Real Madrid. Eżattament. Kollox jista' jiġri fil-futbol imma naħseb il-qawwa tar-Real Madrid kulħadd jaf x'inhi. Biss mbagħad min-naħa l-oħra l-Liverpool taf tkun ukoll il-kompetizzjoni illi tista' nuża l-kelma il-Liverpool dejjem marret tajba storikament fiċ-Champions League. Jiġifieri mhux se noħodha bi kbira li Liverpool tqum mal-okkażjoni. Speċjalment meta għandha l-ewwel leg li hija home. Taf tagħmel xi sorpriża, taf le. Imma il-konfront on paper huwa bilanċjat. Però meta inti tara kif inhu għaddejjin bħalissa l-lob tagħhom, tajt li m'għandix ċans il-Liverpool. Però l-Liverpool huwa tim ta' Champions League, jiġifieri jaf huma l-okkażjoni. Sewa wis, mela, ejħan issa mmorru nitkellmu naqra fuq il-UEFA Europa Conference League flimkien ma' Karl u bħalma għamilna wkoll nibdew b'kummenti naqra ġenerali u il-polots ta' din il-kompetizzjoni. Illi fit-tieni round ser tara il-Karabakh tal-Azerbajġan tilab kontra l-Hent, il-Braga kontra l-Fiorentina, Trabzonspor tat-Turkija kontra l-Basel tal-Svizzera, Bodo Glimt tal-Norveġja mal-Lech Poznan tal-Polonja, Sheriff Tiraspol tal-Moldova mal-Partizan Belgrad tas-Serbja, Larnaca ta' Ċipru kontra Dnipro tal-Ukrajna, Ludogorets Bulgarija kontra Anderlecht tal-Belġju, Lazio Italja kontra CFR Cluj Rumanija. Jistennew mbagħad fit-tielet round għandna daw it-timijiet li rebħu l-gruppi ta' dina il-kompetizzjoni. Għandek l-Olandiżi tal-Alkmaar, għandek il-Ġugardi tal-Iżvezja, Basaksehir tat-Turkija, Nizza ta' Franza, Sivasspor ukoll mit-Turkija, Slovan Bratislava tal-Slovakkja, Villarreal ta' Spanja u West Ham United tal-Ingilterra. Karl, merħba lilek u lill-Lazio Supporters Club Malta fil-Kamra Sportiva, grazzi wkoll tal-lejla. Inaqadtu magħna, xtaqt li noħloq minnaħa tiegħek kumment ġenerali fuq x'taħseb int dwar din il-kompetizzjoni. Mela l-ewwel nett nibda billi nirringrazzja lilek l-ewwel nett tal-istedina u nirringrazzja anke l-issemmija li qed jisimgħuna bħalissa. Ħanati opinjoni personali l-ewwel waħda ġenerika fuq il-Conference League. Ħankun sinċir miegħek, mhijiex xi tazza li I look forward to. Ħankun sinċir. L-ewwel nett anke biex kif tara kif Lazio waslu għaliha, din waslu għaliha għax pratikament ġew relegati mill-Europa League. Ġifieri fil-grupp li kienu fih il-Lazio fl-Europa League ma rnexxilhomx jiġu mal-ewwel żewġ postijiet u għalhekk spiċċaw fit-tielet post minħabba goal average u bekk niżlu f'din it-tazza. Tgħidli issa qiegħed fiha x'ħajġri. Jiena mbagħad nemmen li once li qiegħed ġo tazza tikkompeti ma nemminx li inti għandek tisnobja, jiġifieri. Jekk qed tikkompeti, all right, u wasalt sa dan l-istadju
why not? Marriċ imma jina opinjoni personali tiegħi li din it-tazza mbagħad toħdilna ħafna enerġija jew wisq enerġija mill-focus li għandna għal din is-sena. Għal-focus tal-Lazio kif kulħadd jaf huwa l-ġimgħa l-ewwel erba' għalina importanti li nakkwistaw post fiċ-Champions League ta' s-għaddiela kemm mill-lat ta' image u kemm mill-lat ovvjament finanzjarju kulħadd jaf li l-klabs li jkompetu fiċ-Champions League finanzjarjament imorru tajjeb ħafna. Apparti ovvjament il-prestiġju li fiha Champions League. Ovvjament issa qegħdin fiha, qed nikkompetu fiha, mhijiex polza faċli, Cluj mhux tim ta' Rumanija u tim mal-aqwa 2-3 li hemm fir-Rumanija mhux l-ewwel darba anke li kkompetew fi-Champions League u anke fl-Europa League. Issa jiddependi ovvjament il-coach Maurizio Sarri jekk jitfax dawk il-11 il-plejer ngħidulhom jien li huma l-first 11 jew għal dik il-logħba ma jagħmilx xi rotations biex ikun jista' jserraħ biex jiffoka aktar fuq il-lig. Wieħed irid jistenna u jara ovvjament. Sawa wis, immorru issa għal UEFA Europa League fejn it-tieni round se joffrilna dawn il-polots li se jintellu fuq il-grafika hawnhekk. Għandek il-Red Bull Salzburg ma' Roma, Barcellona, Manchester United, Ajax, Union Berlin, Shakhtar Donetsk ma' Rennes, Sevilla, PSV Eindhoven, Sporting Lisbona, Midtjylland, Juventus Nantes, Bayer Leverkusen, Monaco. Jistennewhom fil-round suċċessiv u mbagħad għandna 8 timijiet oħra li huma l-Arsenal, il-Betis Sevilla, Fenerbahce, Ferencváros, Feyenoord, Freiburg, Real Sociedad u tim li aħna l-Maltin ukoll qegħdin naraw b'ċertu interess minħabba li fihem il-plejer internazzjonali Malti Teddy Teuma, il-Belġjani ta' l-Union Saint-Gilloise. Xtaqt nuħna komment fuq il-panel, rajna diversi timijiet il-soltu naraw fil-UEFA Champions League. Barcellona, Juventus, Manchester United, Roma, Sevilla. Kemm taħsbu li daw it-timijiet ser ikomplu jollu l-livell u l-interess fil-UEFA Europa League? Ma nafx min irid jibda minnkom. Nħalli fidej sieħbi l-ewwelin. Mhux problema kif titkellem inti. Le. Bla dubju timijiet bħal daw se jollu l-prestiġju ta' din it-tazza. Din it-tazza dal-aħħar snin qed tiġi żnobjata għal xi raġuni, ifhimni, ir-raġuni propjament naħseb li hija ħabba l-flus. Però b'daw it-tip ta' timijiet li dis-sena hemm ġo fiha, naħseb sa tkun kumbattuta ħafna. Naħseb sa tkun interessanti wkoll. Nemmen li ħafna timijiet niżlu fiha dis-sena minħabba l-World Cup. Is-seasons bdew kmieni, kien hemm ċertu timijiet li huma imsejħin kbar, naħseb ma laħqux għamlu preparazzjoni kif suppost fis-sajf. U mbagħad sintendi l-prestazzjonijiet tagħhom li kellhom fiċ-Champions League ġalithom jispiċċaw fil-UEFA. Però ħad tkun interessanti jien hekk nemmen ta' min isegwiha wkoll. Naħseb li il-kollega tiegħi Chris għandu punt. Naħseb dis-sena l-Europa League ħad tkun daqsxejn iktar affaxxinanti mis-soltu għax hekk wieħed jara t-timijiet blazonati li hemm fiha, daw timijiet li s-soltu kif għattajjeb inti Antonello jkun qed jikkompetu fiċ-Champions League u ħafna drabi jaslu fl-istadju finali taċ-Champions League. Tajjeb, issa jiddependi ovvjament dawn it-timijiet li aħna qed insemmu li huma l-kbar fost l-oħrajn Manchester United, Arsenal li din is-sena huwa top team fil-Premier League, Juventus, Barcellona, Seville li rebħuha kemm il-darba din it-tazza kif kulħadd jaf. Jiddependi kemm ħajitfgħu enerġija fuqha din it-tazza. Tajjeb, per eżempju, ħana tantik eżempju, l-Arsenal li qegħdin b'ċans tajjeb ħafna li jirbħu l-kampjonat fil-Premier League wara tant snin. Ħajriskjaw jaħlu daqshekk enerġija fuq din it-tazza jew jiffukaw iktar fuq il-lig. Jista' jkun li dik tkun ukoll bonus tgħidli xi ġifieri. Għax ma teddi mhux qed tagħti każ, m'għandekx pressure li titterbaħha bil-fors, jew tittasal. Jista' jkun li naraw lob isbaħ. Għax meta l-plejers jinżlu mingħajr pressure,
tinduna, jilabu iktar jippruvaw dik id-dribbling li s-soltu joqogħdu attenti ma jippruvawiex, jippruvaw xuttijiet iktar, qed tifhimni ġifieri jista' jkun li jinżlu b'dik il-leġġerezza u fl-aħħar mill-aħħar naraw logħbiet isbaħ. U biex inżid xi ħaġa miegħek ukoll, Chris ma importax. Jekk inti għandek dawk il-plejers li s-soltu forsi ma tantx jingħataw ċans fil-lig. Għandhom iċ-ċans f'din it-tazza li juru. Ħajkollhom vetrina tajba. Hija vetrina tajba juru l-kapaċitajiet tagħhom f'din it-tazza llum kulħadd jaf li kull tim, speċjalment it-timijiet il-kbar nistgħu ngħidu għandhom żewġ timijiet, u naħseb kulħadd ikun irid juri l-valur tiegħu u jieħu ċans li jiġih mod lilu mill-coach. Ġifieri wieħed irid jistenna u jara, biss naħseb ħajkun ħafna partit interessanti kemm fiċ-Champions League, kemm fl-Europa League u kemm naħseb fil-conference. Tajjeb li dis-sena apparti l-interessanti wkoll, naħseb se jkun hemm ħafna sorpriżi. Dejjem mill-fatt l-istess nerġa' nweħħel fil-World Cup. Iva, u naqbel miegħek jien. Għax minn wara l-World Cup law għandna ġa timijiet li qed joruna li ma jistgħux isibu l-forma. Rajnija kemm fil-kampjonat Ingliż. Missa noqgħod insemmihom għax laqqasu sew li toqgħod issemmi ħafna timijiet. Ma hija veru. Min jaqbel miegħek u min ma jaqbilx imma. Ma tistax Mhux hekk. Chris, il-verità ma tistax taħrab minna. U mhux hekk. Jiġifieri jekk fl-Italja għandna l-Milan, fl-Ingilterra għandna Chelsea, ġiġtimijiet li inċidentalment qegħdin fil-UEFA Champions League it-tnejn li huma. Ekku. U anke City jiena mill-World Cup law qed naraħħa li batit. Ekku, għandek raġun. U l-istess hekk tinnotaw il-kampjonat Spanjol, Real Madrid waqgħu lura sa mill-Barcellona. Il-Barcellona donhom qed jaħarbu bil-lig bil-mod il-mod. Kellhom ħafna telfiet fil-weekend. Ħalma għandna l-PSG, all right, ma tiswax it-tazza ta' Franza. M'għandux għalaw ukoll. Jiġifieri dawn huma kollha riżultat ta' nuqqas ta' forma mill-plejers. ċoe mhux nuqqas ta' forma naħseb dieħla ħatibda tidħol lejja. Eżatt, li kif kulħadd jaf lejja tista' tkun fattur determinanti speċjalment f'kompetizzjonijiet. U għalhekk nemmen illi naħseb l-Ewropa li gdid darba se tkun iżjed interessanti li se jintlabu l-ħamis u mbagħad għandek it-tim irid jilgħab il-ħadd u mbagħad irid jerġa' jilgħablek il-ħamis li dik taf toħodlok enerġiji. Sew fiżiċi kif ukoll psikoloġiċi, Huwa fattur li qed tissemmi tajjeb ħafna intina waħda mir-raġunijiet li kważi kultant nieħu qatta meta nikkwalifikaw għall-Europa League. Hija l-lob tal-ħamis. Għax ħafna drabi kollok lob għal-ħamis, bum, u lob għal-ħadd mal-ewwel. Ġieli qasi kollok jumej ċans biex tipprepara u din il-coach tal-Lazio sarri jitkellem ħafna dwarha. Ħafna jqogħdu jgħidu li jeqret imma għandu punt. Jekk inti labt il-ħamis filgħaxija u kont ir-Russja pereżempju away. U tittiġi lura ġo Ruma vjaġġ twil mir-Russja. U tipprepara partit oħra finqas minn jumej, jiena naħseb li l-enerġiji psikofiżiċi tiegħek ikunu mhux drained imma ma tistax ħafna drabi infatti jekk wieħed jara r-riżultati tal-Lazio sena l-oħra wara l-logħba tal-Europa League, ħafna drabi l-ħadd dejjem jew kienu jitilfu jew jiġu draw. Dan kombinazzjoni ma naħsibx li hija kombinazzjoni jiena. Jiena naħseb huwa fattur li jagħmel differenza. Kal, naqbel miegħek perfettament. Però ċertu timijiet ta' ċertu kampjonati qed ibatu, tgħidli xi ġifieri. Mela, biex issolvi il-problema li għattajt inti, irrid ikollok skwadra lunga. Ekku. Reserves tajbin. Apparti l-skwadra lunga, għax meta jkollok reserves tajbin, jekk inti inqala plejer u daħal plejer tal-livell tiegħu, min tista' tħossa daqshekk. Ekku. Sawa, imma t-timijiet Taljani u ta' kampjonati oħra fl-Ewropa, m'hemmx dawk il-fondi. Biex inti, mela ħansemmi l-Lazio, għandek Felipe Anderson, ma għandekx flus biżżejjed biex iġġib plejer reserves tal-kalibru tiegħu. Għandek Milinkovic Savic l-istess ħaġa. Allura daw qed tispiċċa ta' sarhom u tibda titlef il-lob. Ħajkolli naqbel ftit miegħek hawnhekk, Chris. Li semmejt inti huwa punt validu ħafna. Meta wieħed iqis l-iskwadra tal-Lazio, għandek il-first 11 li nistgħu ngħidu li hemm 6-7 minnhom li kapaċi jkunu f'kull team, top team madwar id-dinja.
Ovvjament, meta inti tbiddel il dawk il-players u tdaħħal reserves, li mhux qed ngħid li huma ħżiena, forsi l-kalibru tagħhom mhuwiex daqshekk close ma' dawk il-players li inti tilab bihom is-soltu. Allura bil-fors inti l-performance tiegħek at the end of the day bħala team ħadbati xi ftit. Tajjeb, jiena dejjem nemmen li jkun hemm ċertu key players anke l-Inter ta' ikollok ċertu team players jiena player li joġobni ħafna ta' Inter pereżempju huwa Barella l-midfielder. Jiena nemmen li meta ma jilabx Barella jinħass l-Inter pereżempju, meta ma jilabx Lautaro quddiem jinħass. Alright, issa għandhom reserves, imma dawk huma key players nemmen. Tajjeb li kważi kieku tista' tal-jom dejjem fil-pitch. Għalhekk jiena semmejthom, jiena semmejtlek l-Italja in ġeneral għax m'hemmx tim li għandu ġiex timijiet. Vera, ta' kwalità daqs l-ewwel tim. Isma' nippresi kollu, imma jiena bir-rispett kollu jiena mhux ħammaqdru għax laqqasu sew, però taqla l-Barella killa semmejtu inti u jidħol Gagliardini. L-istess livell. L-istess livell. Laqqas ix-xi taħdejni da. Li fil-fatt aħna bħala supporters kif jidħolu, isna neħdu naqraqata. Ħasra il-plejer jipprova jagħmel his best. Imma mhix hekk. Ġifieri din hija problema naħseb in ġenerali tat-timijiet Taljani, timijiet Portugiżi, timijiet Franċiżi tal-PSG, fejn ma tantx għandhom fondi u qed jispiċċaw jinqataw lura. Min-naħa l-oħra għandek ir-Real Madrid, għandek it-timijiet Ingliżi, il-Bayern Munich. Meta il-PSG, meta jaqalaw plejer, jidħol plejer star, daqs il-plejer li nqala, jekk mhux iktar. Jiġi li aħjar anzi. Jiena nieħu mill-PSG, il-battalja donna Ruma Navas. Ħalli għassa Navas telaq, imma ġiex goalers ta' livell. Kalibru ta' livell. Jilabu ma' min iridu, ġifieri issa dat insemmilek pożizzjoni waħda. Jiena nħobb insemmi l-Manchester City li ħafna drabi ħallulek plejer li nefqu 100 miljun Grealish biex jitaħlu pereżempju l-tiegħu jbiddellhom. Ġifieri imma daw immaġina plejer li nefqu 100 miljun fuq u qiegħed fuq il-bank ħafna drabi. Qed tifhem ġifieri hemmhekk tara daqsxejn differenza anke fil-budget u mill-lat finanzjarju li hemm bejn il-futbol Ingliż u l-qija tal-Ewropa. Konstantin ċaġu, Chris? Ejja, li qed naqbel miegħu għax hemmhekk inti tara min qed jasal fil-kompetizzjonijiet, min għandu l-flus huwa qed jasal. Issa jaf jinsertalek dak it-tim li vera tkun ġiet tajba imma waħdieta tkunu saru. Tajb wis, ser nifqu għal waqfa qasira ta' riklami, jibqgħu magħna għaliex id-dibattitu ikompli appuntu wara dawn il-lot ta' riklami illi sejrin inxadru. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Idħlu fid-dinja tal-fantażija permezz tal-logħba Hogwarts Legacy, l-aħħar logħba tal-PlayStation 5 u Xbox li Game Breaker issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa Birkirkara. Ittrasforma ruħek fis-saħħa li tixtieq issir u esperjenza avventura ġdida ser toħodna lura fis-seklu 19 u li se tpoġġik
fiċ-ċentru ta' storja antika fid-dinja tal-maġija. Għalhekk qed tistenna fittex mura Game Breaker u kun parti mill-maġija li ġġib magħha l-logħba Hogwarts Legacy. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba għat-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa kif qegħdin taraw ukoll mal-President tal-Lazio Supporters Club Malta Karl Gallia u mal-partitarju ta' Inter Chris Grima għat magħna wkoll is-supporter ta' Manchester United Andrej Xiberras illi Andrej qed tismana? Ejja, hello. Mela, merħba fil-programm Botta u Risposta tal-lejla Andrej. Infakrukom ukoll li min jixtieq jintervjeni magħna matul dan il-programm jista' jagħmel dan billi ħalli l-kummenti tiegħu fis-sezzjoni li għandna miftuħa ma' din ix-xandira. Għandna fil-fatt nsellem lil James Side, il-korrespondent tal-futbol Ingliż tagħna, u Kuxkiri li qegħdin isegwuna, Kert Rapak, Romer Brinkat, Mark Xkembri, il-korrespondent liħor, il-fuq Mark irridu ngħidulkom xi ħaġa wkoll fl-aħħar tal-programm. U għanna u koll il-Tiger Lily il-qed tgħidilna l-aqwa president naħseb għalik din Kaj. President wieħed għandna fl-Open. Inselmula minn hawn. Tajja pwis. Mela, qabel ma biex immur lura għal dak li konna niddiskutu fl-ewwel parti qabel ma inkomplu bl-iskript tagħna, Andre, konna qegħdin nitkellmu fuq il-fatt ta' li lejla fit-tazza UEFA din is-sena għandna timijiet bħal Barcellona, Juventus, Sevilla, Manchester United, Roma li qegħdin ikomplu jollu l-livell u l-interess fil-UEFA Europa League. Il-kummenti tiegħek fuq dan fil-qosor qabel ma nkomplu għal-programmazzjoni normali. Sawa, mela nixtieq nirringrazzjak u nsellem is-semmija tiegħek. Mela kif qed inti l-kompetizzjoni ssaħħet ħafna daw it-timijiet li semmejt. Fosthom ovvjament apparti t-tim li nħobb jiena hemm il-Barcellona l-Juventus. Ifhimni mhux faċli biex tikkompeti saret tista' tgħid it-tieni tazza fl-Ewropa, però ovvjament dis-sena kienet naqa' speċjali ovvjament tinsiex li ġew eliminat il-Barcellona waqgħu ovvjament fil-UEFA u il-Juventus ukoll u komplet tissaħħaħ dit-tazza. Nisperaw li naraw ukoll logħbiet interessanti. Tajjeb wis, Chris, Inter irnexxilhom jagħmlu dak li ftit ħafna kienu dawk li bassru li ser jiġri u ikkwalifikaw għat-tieni round wara żewġ logħbiet kbar kontra l-Barcellona. Ir-rigal ta' dan huwa kwalifikazzjoni kontra Porto, tim li fuq il-karta jidher abbordabbli iżda mhux ta' min jissottovaluta. Temmen li l-forma attwali li għaddejjin minna Inter bħalissa tista' tgħin fiċ-ċansijiet ta' kwalifikazzjoni minkejja l-fatt li reċentement it-timijiet Portugiżi ishom kellhom dik in-naqra żejra vantaġġ. Antonello, jiena ma ngħidx li l-Inter huma superjuri. Jien kif spjegajt meta bdejna l-programm,
għatlek li t-tim iż-żewġ timijiet huma bilanċjati. Eżattament, fuq dik Però ejja nieħdu in consideration minn Jannar law minn wara l-World Cup. L-Inter għalkemm ma timijiet żgħar tilfet il-punti, meta ġiet għal konfronti diretti, Napoli, darbtej il-Milan, dejjem ħarġet rebbieħa. Jekk tibqa' dil-forma on the day, l-Inter kapaċi jagħtu logħba lil kulħadd. Sintendi, meta inti tagħti logħba lil kulħadd, bħalma ġara anki se ilu għalbaħna f'Enfield. Hemm ċansijiet tagħna li ngħaddu, però ma nistgħux nieħduha for granted, għax kulħadd jaf iċ-Champions League hija kompetizzjoni li bħalma kien jgħid Mourinho id-dettalji jagħmlu differenza kbira, anki karta safra tagħmel id-differenza. Aħseb wara episodji bħal penalti, red card u jkollok ċertu players li jafu jitilfu rashom. Jista' jkun li mhux kif qed naħsbu aħna li l-Inter taqbad u żgur ħatgħaddi. Nisperaw li leh. Jiena supporter interist, nixtieqhom li jgħaddu, iktar ma javvanzaw, iktar il-klabb jiġi flus u nkunu nistgħu jgħinu l-klabb finanzjarjament u anke meta jasal il-merkato fis-sajf, forsi nkunu nistgħu nagħmlu naqra merkato aħjar minn tas-soltu. Allura fingers crossed li iva nippruvaw ngħaddu. Talking point interessanti li ser ikun fuq din l-sfida bejn Inter u Porto hija l-fatt li ser ikun konfront bejn żewġ players illi labu u rebħu flimkien ma' Lazio. Simone Inzaghi kontra Sergio Conceição. Ħandaħan għal-kar fuqa di. Lallu x-memori għabbat li u ġibt li Antonello. Meta kenna ma' Simone Inzaghi u Sergio Conceição. Kontu ħadtu d-double. ħadna d-double, ħadna l-lig fis-sena 2000, id-double, un bat pajna sejrin bis-Super Cup dak kien żmien inkredibbli għal-klabb ta' Lazio u kemm Simone Inzaghi. Kontu ħadtu f'dak l-istaġun. Ekku. Il-Coppa Italia u s-Supercoppa. Supercoppa, ekku. Gol ta' Simone Inzaghi. Iva. Simone Inzaghi bħala player, kien ħana nkunu ċar. U anka Conceição bħala player. Dawk jieqpaw marbutin ma' qalbna, għall-inqas jiena ma' qalbi żgur. Inzaghi għal-kemm telaq kif telaq, nibqa' nirrispetta ħanka bħala coach. Naħseb li huwa coach bravissimu ukoll. Ma xtaqtux li jitlaq il-mod kif telaq, imma insomma affarijiet li jiġru wkoll fil-futbol. Illum ħanajduha kif inhi. Wieħed jifhem li mux kif konna fi żmien fej player jew coach jiqpa kważi omru ma' klabb. Tajjeb, illum il-players u l-coaches ħobbu esperjenzi differenti ġietu l-opportunità u tela. Illum il-bnada. Imma iva, nistgħu ngħidu li semmejt li żewġ elementi li żgur għadhom għall-qalbi ħafna. U żgur ninsab ċert li għadhom għall-qalb ħafna Lazjali li jiftakru dak it-tim, jingħidlu super team, Ferguson. Meta ħadna Super Cup Ewropea kontihom b'gol ta' Salas, niftakru f'intervista qal we lost against the best team in the world right now. Il-Globetrotters kienu sejħinna tal-futbol dak iż-żmien. Jiġifieri dak kien żmien ieħor. Issa bil-mod qed nibnu tim li dejjem ikun mal-ewwel sitta fil-proċess. Ngħiduha kif inhi wkoll. Lazio taħt il-ġestjoni tas-soċjetà taħt il-President Lotito. Rebħu kol 3 darbit il-Koppa Italja u 3 darbit il-Super Cup. Ġifieri, ma mhux eżattament klabb li dejjem bajna bidejna vojta. Jiena l-unika xewqa li għandi li apparti xi tazza l-emmula kif semmejt. L-ewwel, ikollna dak iċ-ċans aktar frekwenti li nikkompetu fiċ-Champions League. Naħseb dik tagħmel differenza kbira. U għalhekk għamilt enfasi fil-bidu tal-programm tajjeb li għalkemm qegħdin f'din it-tazza l-konferenz u laqijat fiha tittonora, jiena nemmen li l-100% tagħna il-focus għandu jkun biex din is-sena niġu mal-ewwel erba'. Naħseb dik għandha tkun it's a must kif jgħidu l-Ingliżi. Mela, Chris, u xi tgħid rigward dawn il-ħafna spekulazzjonijiet li qed jiġru anke fuq gazzetti Italjani li qishom diġà qed inefħu lill-Inter bħala possibbli semifinalista li naħseb hija naqra far-fetched. Jiena u inti tkellmu ħafna.
il-gazzetti Taljani ħlif jivvintaw u jaqbdu jitfaw l-affarijiet bla doċ biex jitfaw il-pressure fuq l-Inter dinna fuqha. Jiġifieri il-pressure qed jitfawha biex kulħadd jimla rasu għax nilħu semi-final ħalli jiddestabilizzaw l-ambjent. Ħalli intek tinqala il-plejer il-supporters tantu jkunu mlew rashom li mbagħad għalihom ikun qisu fallew. Le, titiżżomm saqajk mal-art, jekk aħna ngħaddu mal-Porto diġà tajjeb, issa mbagħad jiġi minn hemm il-qudiem bonus. Aħna maħniex tim li qed ngħidu bil-forsi rridu naslu semi-final bħal Real Madrid, bħal timijiet varji bħal City, Paris Saint-Germain. Dawk iva, dawk għandhom il-plejers, għandhom nefqu l-miljuni kbar, u għandhom l-obbligu li bil-forsi rridu jaslu semi-final. Meta ma jaslux semi-final dak it-tip ta' timijiet, huma fallew, mhux l-Inter fallew. L-Inter il-merkato tagħha kien li kien. Ma ġewx, ifhimni ġi Lukaku inna 6 xhur kważi 7 xhur minn ajru. Qatt ma ħadna xejn għadna minnu, jiġifieri issa Lukaku kien it-top player tal-merkato tagħna. Ġew players oħrajn bħal Onana, tawna dak il-boost, però ma ħadniex players li tajt li tista' sejħilhom top li bil-fors ħajwasluk sa semi-final jew final. Sewa wis, qed naraw diversi kummenti wkoll fuq is-Super League se nitkellmu fit-tielet parti tal-programm, din ngħidu referenza għal Wayne u għal Mark, Charles Gauci, proset tal-programm. James Sides, saqsa domanda interessanti ħafna, però deħa niftaħ fuq it-tlieta intom. Taħsbu li Napoli jistgħu javvanzaw sew fl-Ewropa dis-sena? Ma narax għaliex lejjen. Andrea. Mela. Jak Krissu lest. Mela. Le, ovvjament, bħalissa semmejtu Napoli huma l-aqwa tim tista' tgħid jew wieħed mill-aqwa ġixtimijiet ħanajdu hekk fl-Ewropa. Il-medja ta' gols tagħhom hija impressjonanti. Għandhom Osimhen naħseb apparti Haaland u Mbappé naħseb it-tielet l-aqwa striker tad-dinja bħalissa. Ġifieri naħseb li għandhom ċans, però kif tafu intom iktar minni fis-Serje A naqa' diffiċli għan Napoli biex naħseb jimxu fl-Ewropa u jibqgħu konsistenti fil-lig. Naħseb xi ħaġa jridu jagħtu, però kif qal Chris ukoll għalihom ifhimni jgħaddu għal next round huwa bonus u mbagħad li jiġi x'jiġi ġifieri. Andrea, però in-Napoli fl-ewwel round ġifieri ta' Champions League meta kienu jilagħbu darbtejn fil-ġimgħa kienu jarbħu fil-grupp u kienu jarbħu fil-lig. Ġifieri m'għandix għalfejn tkun differenza, anzi meta inti jirbħu 5 Field, 6 inti tisqis li kważi fit-tieni round se jkollok inqas fixtures. Tinsiex huma għalgħu bil-Koppa Talja diġà. Vera. Però mbagħad titqis li l-avversarji issa Jien għalija jistgħu jikkonċentraw fuq il-Champions League għax jien għalija l-ikles 13 punt fuq it-tieni post ma naħsibx li ħadd jista' jmissulhom. Le mhux hekk, però fil-futbol kollox jista' jiġri. L-Ingilterra pereżempju. Probabbli ħafna. L-Ingilterra pereżempju xorta għadu alla volja l-Arsenal għalija għandhom għalija huma Champions ta' ġifieri. Ma jsirqu xejn, però fimni. Nistenna ftit. Eżatt. Imma eżatt għandhom ġiex kontratti. L-ewwel ġibiet fuq għadik. Eżatt, għax għandhom ġiex konfronti diretti mas-City u jħollu jorbutu. Iva, ma biex inkompli daqsxejn magħkom ukoll. Naqbel magħkom fejn tajdu naħseb Napoli apparti li l-aqwa tim li hemm bħalissa fis-Serje A huwa wieħed mill-aktar timijiet li jilgħab futbol sabiħ anke fl-Ewropa in ġenerali. U rajnihom anke fil-partiti tal-gruppi li kellhom fosthom jiena bqajt impressjonat bir-rebħa kbira li kisbu kontra Liverpool ġo Sao Paulo li letteralment ġabuhom jitkellmu għedhom. Tajjeb, ovvjament wieħed irid jara x'ħajkun il-focus ta' Napoli. Ovvjament qegħdin ċans kbir kif qal tajjeb Chris imma narak għalija iridu jitilfu in-Napoli l-lig, letteralment mhux jerfu xi ħadd ieħor. Jiġifieri that's a foregone conclusion fl-opinjoni tiegħi.
Issa kien li għadhom issa jekk inti qiegħed fiċ-Champions League u qed tagħtik dik l-entużjażmu Champions League hija tazza li tik anka rebħa fiċ-Champions League tollilek il-moral u mhux toħodlok l-enerġija ħafna drabi, iżidhomlok, ittik dik l-adrenalina li tiqpa' d-dej u tkisser il-kulħadd. Ġifieri min jaf, jekk tkunx sorpriża ħa. Ħanidha kif inhi, biss nemmen ħaġa waħda jiena fiċ-Champions League. Li l-esperjenza tot ħafna. U din dejjem narawha f'timijiet li dejjem jaslu sal-aħħar fosthom. Real Madrid, per eżempju, l-istess Liverpool. Bayern Munich. Bayern Munich. Dawn tant għandhom esperjenza f'dik it-tazza. Tajjeb, li infatti timijiet palma huma Manchester City u PSG li huma timijiet super b'saħħithom anka finanzjarjament bil-merkato li għamlu kif spjegalna tajjeb ħafna Chris ukoll. Li xorta dom ma rnexxilhomx dawn jaslu fajna li jieħdu t-tazza li tant ilhom jixtiequ. Ġifieri l-esperjenza u l-istorja huwa fattur importanti ħafna. Meta nitkellmu fuq dik it-tazza aħna ngħidu la ta' widni akbar li kulħadd jiena nemmen li Napoli mhux ħajx konċentraw fuq il-Champions League, in-Napoli mixtieqa mill-lig. Ekku. Il-Champions League għalihom hija bonus. Bonus, ekku. Sawa, issa meta aħna. Għal De Laurentiis għal dil-ġimgħa. Ejja, De Laurentiis iridhom jimxu fiċ-Champions League, ovvja, għax mill-Champions League hemm iktar flus. Issa, meta ħanerġgħu mmorru għall-argument li għamilt l-ewwel jiena. Meta tħares lejn it-timijiet Taljani, in-Napli għandha l-aqwa bankina, fl-opinjoni tiegħi. Jiġifieri jista' jkun li dik taftejnhom biex ikomplu javvanzaw fiċ-Champions League. Għax inti is-sena l-oħra kellek jinqalgħu Żimen u jidħol Petanja. Illum jinqalgħu Żimen u jidħol Simeone. Li Simeone ġifieri striker li naħseb jista' jilgħab ma' kwalinkwa tim fl-Italja mal-11. Apparti Raspadori wkoll. U mhux hekk. Jiġifieri għalhekk in-Napli qed imorru tajjeb, mhux kombinazzjoni in-Napli qed imorru tajjeb. In-Napli insertaw li budgetom tajbin flok Koulibaly ħadu lil Kim u sabu li għandhom wieħed mill-aqwa difensuri, Kvaratskhelia, ġifieri ħadd ma kienet jobsor x'tip ta' plejer u da. Meta tilfu lill-Insinja kulħadd beda jgħid downgrade ħajamlu daw. 10 miljuni biss ġihom dak. Dak hija l-kapaċità tal-scouts tagħhom. Jien ma noqgħodx ngħid iffortunati, ma noqgħodx ngħid. Le, kapaċità. Il-kapaċità. Da taf tmur tom fuq 50 miljun fuq plejer u jkollek flop. Daw xtraw plejer ta' 10 miljuni u naħseb mhux irdoppja u triplika l-prezz tiegħu. Qed tifhimni ġifieri imma dik il-kapaċità hu. Bħal maħna konna kapaċi l-Inter ġibna l-Lautaro ħadd ma kien jaf bih. U llum il-ġurnata huwa wieħed mit-top players. Daw ikollok insertaturi wkoll, ġifieri imma kif qed ngħidlek hekk ikollok l-scouts tiegħek jaħdmu tajjeb. Bħalma jagħmlu dejjem l-Udinese. L-Udinese mhux dejjem bl-scouting jaħdmu. Qatt l-Udinese u l-Atalanta jmorru jixtru top players. U dik sfortunatament fl-Italja ma nistax nifhem jiena qed tispiċċa. Ma nistax nifhem kif it-timijiet il-kbar qed jaqbdu jippreferu jmorru għal players li huma kważi fl-aħħar tal-karriera tagħhom. U jofqulek il-miljuni fi players imma basta stability. Ma miex lesti, jaqbdu tifel. Għajli hi. Fuq eksa nitkellmu fit-tielet parti. Jiġifieri, ħalli forsi nimxu ftit mal-iskaletta u ma fuq din komplu nelaboraw fit-tielet parti. Nispera li nkomplu. Għax is-sajjetti li qed jagħmlu. Nisperaw ma jmux id-dawl. Mela, sa dan it-tant ukoll Gerwin Price jirbaħ 6-5 kontra Chris Doby. Il-logħba tiegħu mill-kwarti tal-finali tal-Premier League Darts ftit konsolazzjoni għal pubbliku li qed jara dawn il-logħbiet il-lejla ġewwa Cardiff. Andre, Barcellona Manchester United. Inhomx li ngħid li din il-logħba mhijiex posta fl-Europa League, iżda f'kompetizzjoni superjuri. Nafu wkoll li United għandhom xi kontijiet miftuħa mal-Blaugrana. Din id-darba x'taħseb? Għandkom biżżejjed biex teliminawhom? Ifhem, hija klassiku, logħba kbira.
kif qed inti iva għandna xi kontijiet filmi tlifna ġiex finals magħhom mhux ċajta. Apparti minn hekk ifhimni naħseb hemm żewġ scenarios differenti għax alright, il-Barċellona din l-ewwel sejrin tajjeb ukoll, kelli ċ-ċans ukoll insegwihom mas-Sevilla, veri labu tajjeb ħafna. Min-naħa l-oħra aħna bħala United naħseb tjibna ħafna. Ifhimni l-unika vantaġġ li qed nara li għandna l-coach. Naħseb li Xavi m'għandux dik l-esperjenza ta' Ten Hag u tinsiex li Ten Hag ara x'għamel mal-Ajax fil-Champions League. Nemmen ukoll li ġibna l-Casemiro. U naħseb ġabna għadilna t-tim kollu, għalkemm li fadlilna ovvjament nissaħħu xi naqra oħra. Ifhimni issa daħal Sancho, naħseb arma kbira għall-United, ħatkun bilanċjata, però ifhimni nemmen li anka l-bieraħ pereżempju salvajna punt minn telfa, għandna dik il-mentalità reġaġġit li xtaqna, però tkun bilanċjata dejjem, ġifieri għalissa ma stax tgħid dana, però xi naqa' fiduċja jkollok. Semmejna diversi players u ma semmejniex naħseb l-iktar player li bħalissa verament qiegħed on fire. Rashford. Le, mhux hekk bla dubju, fimni. Mbagħad min-naħa l-oħra għandhom il-Lewandowski. Jiena dak il-plejer qatt ma narmih. L-esperjenza ta' Lewandowski. Eżatt. Apparti li għandhom il-Pedri, l-iktar naħseb plejer ta' talent li għandhom, l-opinjoni tiegħi. Però kif qed ngħidu, fimni tkun bilanċjata u m'għandhom ċertu plejers ta' ċertu livell u aħna min-naħa l-oħra għandna wkoll. Ħaġa li nnotajt li Old Trafford reġa' ġi fortizza. Minn tobx titilfu. Li dik importantissima. Ekku. U ħanibdew away għalkemm lillum il-ġurnata il-goal away ma jgħodx imma xorta jsek teħles dik in-naqa' pressure ngħidilha jien fimt li tilab away. Għax ikollok home kif qed jgħid tajjeb Chris tkun naqa' fortizza jgħinek biex iġġib xi riżultatu. Infatti, il-partitarji ta' Manchester United li qegħdin jiktbulna hawnhekk ishom kollha qed juru fi ċertu tip ta' fiduċja lejn din il-konfront. Brady Buġejja, Ċirja u Barsa ejja ħajpattuha avolja diffiċli ħafna, insemmulu minn hawnhekk ukoll, u anke James Side qed jgħidilna li hu jemmen li United jistgħu jgħaddu belief, volli milli nistgħu naraw ukoll il-partitarji ta' Manchester United fiduċjużi. Għandna wkoll tisli għalik Kyle minant Brian De Gabriele. Ħabib ta' tfulija dak. Juventin kbir. Supporter ta' Juventus fil-fatt għalilna hawnhekk ukoll għandna iżjed domandi li ser niddiskutu fit-tielet parti tal-programm. Kyle, ħaniġi naqra lik issa. Lazio ġejtu relegati fil-UEFA Europa Conference League b'mod kemm xejn rocambolesk ħanejdu hekk. Wara li kontu fil-grupp bilanċat ħafna fl-Europa League. Ekku. Meta tħares lejn it-timijiet li għad fadal fil-kompetizzjoni, però temmen li Lazio tistgħu iżommu t-tazza Roma u qed ngħid hekk għax ovvjament is-sena li għaddiet it-tazza ħadu għall-ġirien tagħkom. Ekku, mela. On paper, ħankun sinċir, meta nara t-timijiet li hemm, naħseb il-Lazio nistgħu npoġġuhom kieku jekk on paper issa, bħala wieħed mill-favoriti li issa jolli t-tazza. Tajjeb, apparti ovvjament hemm Fiorentina wkoll, hemm West Ham kif jitlu fiha mbagħad, ovvjament, għax il-tim Ingliż huwa dejjem tim li ikollu ċertu kalibru, ċertu saħħa u ċertu backing. Biss naħseb on paper, we're one of the top teams bħalissa li fadal f'dik it-tazza. Però ħafna jiddependi, nerġa' ngħidha kif għadt fil-bidu tal-programm Antonello. Ħafna jiddependi x'enerġija ħajitfgħu Lazio f'din it-tazza. Tajjeb, ġifieri la nara l-line-up nhar il-ħamis jiena u nara x'tib ta' line-up ħajoħroġ biha Maurizio Sarri dakinhar kontra Cluj
ħan induna u ngħid mela, dan qed jinvesti daqshekk fiha dit-tazza. Jekk ninduna li fil-line-up ħajkun hemm ċertu tibdiliet. Tajjeb, li ejja ngħidu jkollok nofs il-first 11 li mhux qiegħed hemm, mela ngħid Sarri il-focus tiegħu ħajkun il-lig u ovvjament jipprova xorta għax inti avolja ma tkunx qed tilab bil-first 11 tiegħek, tajjeb xorta jkollok plejers li joħorġu hemmhekk u jagħmlu l-almu tagħhom. Wieħed irid jara. Biss jiena mbagħad jidher. Sarri ġarbaħ kompetizzjoni Ewropea, Iva, jiena nkun sinċir, mela żgur fl-Ewropa League. Jiena ngħid, once li qiegħed f'tazza, then go for it. Ħadd ma jidħol f'kompetizzjoni biex jitlef apposta jew biex jinqala. Ġifieri ma tagħmilx sens. Tajjeb, għalkemm anke għala fil-bidu l-ħabib tagħna Chris tal-Inter, ħafna drabi it-tazzi żgħar l-Europa League, il-Conference League, naħseb huwa fatt li ħafna timijiet Taljani qed jisnobjaw daw it-tazzi aktar milli timijiet barranin. Tajjeb, jiġifieri qisu kulħadd sar sirna nħarsu lejn it-tazzi bħala mill-lat finanzjarju biss u mhix mill-lat ta' glorja li kull tazza tista' tik. Għax ixini il-Conference League vera. Hemm min jgħidilha t-tazza tal-fqar, it-tazza ta' dawk it-timijiet li ġu fis-7, fil-5, fis-6 post. Imma teqpa' tazza Ewropea. Intom għaddejtuhom qabel żmien Roma s-sena li għaddiet. Jiena ewwel wieħed, mhux ħaddejja ngħid, jiġifieri, jiena lekkat, jiena meta konna f'lejl aħħar tal-lob dejt ngħid aħjar naqalgħu go ieħor, ħalli ninqalgħu ma qas nidħlu fil-Conference League għax mhix tazza attrajenti, irid inkun sinċier. Issa mhux għax snob jew għax ma rridx, imma ħankun sinċier. Ma tagħtinix entużjażmu kif ituni il-Champions League u ftit żgħira l-Europa League, rajdu kif ni. Naħseb sieħbi tal-United jirraġuna xi ftit bħali hawnhekk. Naħseb Andrej jgħidlek nippreferi qed nikkompeti fiċ-Champions League milli qiegħed fl-Europa League. Sewwet ngħid Andrej. Le, dik dejjem, però fimni, mbagħad ħaniġu min-naħa tagħna u l-Europa League ġejna mal-Barcellona nistgħu jekk jgħaddu forsi l-Juventus jafu nintaqgħu magħhom jew. Għandek fixture ta' klijenti. Mela allura kif qed tirraġunaw intom il-kunċett. Jiena lejja tajb. Min hemm ġej, daw il-ġiex tazzi ħadd ma jridhom. Qed naqblu għalih. Ma allura bekk twielet il-kunċett tas-Super League għax il-kunċett tas-Super League hija tazza waħda u kulħadd fiha. Issa taqbel u ma taqbilx miegħu. Il-kwistjoni hija li naħseb li l-Europa League u l-Conference League ħadd ma jagħti kasom. Ħanajdek, ma nafx jekk taqbilx miegħi Chris, ma nafx kemm għandkom żmien intom. Jiena forsi naqra kbar minnkom, jiena għandi 48. Jiena niftakar meta t-tazzi Ewropej kienu jinqasmu. Nirringrazzjak għax 44 għandi ġifieri. Jiena niftakar żmien meta t-tazzi kienu kellek iċ-Champions League, il-European Cup, kien hemm it-tazza li għalija kienet meraviljuża l-Cup Winners' Cup li kienet għal dawk it-timijiet li jieħdu l-Koppa Italja, l-FA Cup, eċċetera. Ma nafx għalama, onestament. Eżatt, u kien hemm għalawa biex ikabru l-UEFA Cup. Lillum l-Europa League. Kien esperiment li falla. Għax jiena kemm kienu attrajenti t-tazzi. Issa meta kellna dawk it-tlet tazzi, meta kien hemm dawk it-tlet tazzi li tissemmi inti, għalija Champions League propja kienet il-UEFA Cup. Għax qabel fiċ-Champions League kien jgħaddi il-tim rebbieħ u fil-UEFA Cup kien le laqqas aħna niftakru Champions min jerbaħ il-lig biss. Niftakru għadik. Jena lej, eżatt, pero runner-up. Issa mbagħad kienu introduċew ir-runner-up, mir-runner-up introduċew l-erba' timijiet, u mbagħad kellna ċertu pajjiżi bħall-Italja li kienu jitlu tlieta. Minn flok erba'. Issa, il-vera Champions League kienet it-tazza UEFA qabel. Għax kienu jitlu it-tieni, t-tielet u tar-raba' post. U kienet tkun diffiċli, kienet tkun diffiċli immens. Jiġifieri il-prestiġju ta' dik it-tazza neħħewla wkoll. Ma nista' jiena għalija ma nafx. Issa ħalliha li dak it-tim li qed jiġi t-tielet fil-grupp ta' Champions League qed jitfgħu fiha reġgħu qed iqajmula kemm żgħira l-interess.
Però għalih tim li ġiet tielet post u niżel fiha għalih disfatta saret. Ekku, u ma ninsewx ħaġa waħda li hemm diskrepanza kbira fejn jidħlu finanzi. Il-premijiet li fiha iċ-Champions League, meta tqabbilhom mal-Europa League u mal-Conference, hemm baħar jaqsam. Jiġifieri da illum il-futbol sar, x'ħam daħħal. Għax biex inti stessa, tqis biex tagħmel merkatu, speċjalment. Minix immerik qed naqbel miegħek 100%. Tajjeb mhux ħatimxi l-qudiem. Minix immerik qed naqbel miegħek 100%. Għalhekk jiena ħanispiċċa ngħid jiena bniedem li kontra Super League. Imma meta tnara daw l-affarijiet, ħanispiċċa naqbel ma' Super League. Għax inti jew ħatilab fuq fair playing ground, jew kellha ħatibqa' b'daw id-diskrepanzi. Gbar id-diskrepanzi li. Allura ma tista' taqbad daw l-4-5 timijiet. Tifhimniex ħażin Andrea laqas irrid taħseb li qed ninsultakom jew xi ħaġa. Però daw timijiet il-kbar li għandhom dawk il-finanzi, jew se taqbad u titfaħħom għalihom u jilqgħu jilagħbu bejniethom, u mbagħad nibqa' aħna, jew kellha ħatitfa' kulħadd fuq level playground. Jien naħseb aħjar milli jagħmlu Super League jagħmlu naqakeb fuq daw il-flejjes kbar li jonfqu fit-transfer. Ma tistax. Testa. L-Amerika. Jekk tieħu naqblu. Ma tistax. Għax l-Amerika għandha l-liġijiet tagħha, l-Ewropa għandha l-liġijiet tagħha. Le permettili, aħna rridu jekk ovvjament rridu nimxu l-qoddim. Tara minnu l-aħjar. Issa fil-każ tal-basketball, mhux futbol. All right? Il-rights ovvjament jaqgħu mhux għal il-klabb imma anke l-FA tagħhom u minn hemm jixxu l-kontratti. Issa ovvjament bl-sponsor mbagħad ikomplu jitħallsu eċetera eċetera. Issa jien mhux qed ngħid hekk, imma qed ngħid jagħmlu ċib ta' forma li dal-flus esaġerat jinqata' u jagħtu chances it-timijiet. Jekk hux bħall-Atalanta pereżempju, bħal West Ham li jipproduċu talenti. Li jikkompetu per esempio ma' Chelsea, ma' Real Madrid, ma' Bayern Munich, ma' United, ma' City, ta' fenti, eccetera, eccetera. Ġviri, nemmen li dik hija soluzzjoni. Jena ta' Super League u kol titqis ħaġa. Ma ninsewx li il-futbol għalek sabiħ, għandek il-history, għandek storja. Jena ma naqbel qatt li għandha titneħħa il-Champions League u l-UEFA. Semma tajjeb ukoll il-Cup Winners' Cup kienet kważi iktar importanti mill-UEFA wkoll għax jekk toħodha tilab Super Cup ma' Champions tal-Ewropa u għandek tazz oħra, għandek onur ieħor biex ovvjament ikabru l-interess. Apparti minn hekk inti trid tagħmel l-opinjoni tiegħi naħseb li għandhom jibqgħu it-tazzi però għandhom jirranġawhom xi ftit u il-finanzi nemmen li kif naħseb semmejtu ġuġa wkoll qabel. Il-televizjoni, per esempio, TV Rights għandha tkun kif fini l-Ingilterra li il-klabs kollha l-istess, bid-differenza li il-prize money imbagħad min jerbaħ ikollu iktar, dik naqbel magħha mbagħad sa ċertu punt, però bħala TV Rights l-Ingilterra huwa maqsum ferrex. Ġifieri dik hija tajba. La Liga biex ma nsemmix l-istess leagues, l-istess jaħdmu blim l-iktar interess li jaraw it-timijiet fosthom ovvjament hemm il-Barcellona, Real Madrid u Atletico Madrid. Mbagħad jaqgħu l-iskala l-oħra hemm Sevilla, eċċetera. Ġifieri jekk inti ma tagħmilx bilanċ kif qed tajt inti tajjeb Krissu anke Però il-bilanċ hemm TV Rights tal-pajjiżi tgħidli xi ġifieri l-uniku differenza li hemm li jekk it-TV Rights tal-Ingilterra inbijaw 700 miljun, 800 miljun. Tal-Italja jinbijaw 200 miljun. U mbagħad meta jqasmu all right, mhux problema, għax ħadd ma joħroġ igerger u jgħid li jiena qed nieħu inqas għax kieku kollha joħorġu ipallaw żgur mhux forsi. Nerġa' mmur lura għal capping. Fl-Ewropa sax tagħmilha għax il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea ma tistax ikollok bħal Bosman jerġa' jiftaħlek kawża u daqshekk. Inti jekk tirriforma hemm ħafna x'tista' tirriforma, anki jiena l-ewwel wieħed tikun neħħi l-aġenti. Imma sa jieħdu dil-ġimgħa qrajt imma ma qrajtix eżattament biex ma nkunx qed nikdeb li kien l-FIFA ħadd jieħu xi qed tagħmel xi regolamenti ġodda fuq l-aġenti u l-aġenti mill-ewwel ħaduhom il-qorti. Imma l-liċenzji
Però l-liċenzja l-FIFA toħroġu, nimmaġina l-UEFA. Għall-aġenti naħseb qed jgħid. Għall-aġenti qed ngħid. Ma dawk l-aġenti kollu liċenzja, Iva, naqblu. Imma kif qed jippruvaw jieħdu xi tip ta' azzjoni fuqhom mill-ewwel se jitlu l-qorti. Dan isek għandek żiemel u llum il-ġurnata ħarablek mir-rigni. Jiġifieri. Però fimni jiena. Jien ħanerġa' ngħidlek ma' Super League ma naqbilx, qatt ma qbilt. Imma meta nara li kif qed jiġu distribjuti il-flus, jien li hemm minn taħt, jien bil-fors ħanajt mela ħanaqbel għax jiena jekk il-Manchester United sa tieħu 400 miljun u l-Inter se jieħdu 400 miljun, mela bil-fors ħanaqbel. Illum il-ġurnata mhux qed hekk il-biċċa tax-xogħol. Sewa wis, mela, inkomplu diskutu dan l-argument fit-tielet parti tal-programm għaliex irridu nifqu nerġgħu għal waqfa qasira ta' riklami jibqgħu magħna botta u risposta ikompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Idħlu fid-dinja tal-fantażija permezz tal-logħba Hogwarts Legacy, l-aħħar logħba tal-PlayStation 5 u Xbox li Game Breaker issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa Birkirkara. Ittrasforma ruħek fis-saħħa li tixtieq issir u esperjenza avventura ġdida ser toħodna lura fis-seklu 19 u li se tpoġġik fiċ-ċentru ta' storja antika fid-dinja tal-maġija. Għalhekk qed tistenna fittex mura Game Breaker u kun parti mill-maġija li ġġib magħha l-logħba Hogwarts Legacy. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela Botta u Risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta tal-lejla fejn flimkien mal-President tal-Lazio Supporters Club Malta Karl Gallia u l-partitarju ta' Inter Chris Grima u Manchester United Andrej Xiberras rispettivament qegħdin niddiskutu il-kompetizzjonijiet UEFA u kollha ħabarijiet illi għandna għaddejjin madwar il-panorama tal-futbol Ewropew. Għanna wkoll l-ewwel xi aħbarijiet. Michael Van Gerwen jikkwalifika s-semifinali wara li jeleb lil Dimitri Vandenberg 6-4 u dan ifisser li fejn tidħol Premier League Darts
il-polots tas-semifinali li hemm għaddejn bħalissa ġewwa Cardiff huma Michael Smith kontra Nathan Espinel, Gerwin Price kontra Michael Van Gerwen. Għandna wkoll xi kummenti illi qegħdin ukoll nilqgħu fis-sezzjoni ta' xandiriet illi hemm bħalissa għaddejja marbutin ukoll. Wayne Kuxkiri x'taħsbu dwar is-Super League li qegħdin nitkellmu fuqha bħalissa. L-istess ħaġa mnaħta Mark Schembri. Brady Buġeja kien hemm majdut li ħadd itnaqqas salary cap ta' Manchester United. Taħsbu li din se tiġi implementata u tħalli impatt pożittiv u kif ukoll players bħal De Gea, Rashford u Garnacho jintrabtu fit-tul mal-klabb. Andre fidejk wara li naqraw daw il-messaġġi. Daniel Malija, ekkux veru li Majnjan inqabad bid-doping, sissa tmanna ebda ħbar verifikata fuq dan. Hemm xnijat ta' xi kokaina ma qabel ma tkun uffiċjali ma nistgħux nitkellmu. Charles Gauci, Europa League u Conference League mhumiex healthy money-wise. U Mark Schembri li qed jistaqsi jekk issa se jkun hemm relegazzjoni fis-Super League mhux xorta se niġu dil-problema tas-second u third division. Andre fuq il-kumment li għadda Brady tas-salary cap l-ewwel qabel ma nkomplu nitkellmu fuq is-Super League. Mela, fimni, ma naħsibx li tista' ssir, nibdew minn hemm. Jien nara li ċertu tip ta' cap tista' tagħmel imma definitely not. Ġifieri, hemm ġiġa biss hemm David De Gea jitħallas 19 miljun u nofs l-iktar plejer li jitħallas ta' Manchester United u mbagħad hemm 18 miljun hemm Sancho hemm li anke Rashford. Ġifieri naqa' diffiċli, ma naħsibx. Jien naħseb kif kien jagħmel taħt Sir Alex Ferguson kien jagħmel bilanċ u minn ħaqqu. Ovvjament ħajitħallas u ma ħaqqux ovvjament xorta jitħallas ovvjament ma ikun hemm ċertu limitu. Jiena nemmen li player ukoll irid jorik. Fimt ħanħu fil-kastana ta' malaj ġifieri ta' Garnacho. Garnacho huwa talent bħalissa tal-United u jidher li ħajkun promettenti ħafna do 18 sena, ma stax da taqbad qed tifhem mixxej u ttieħ mal-ewwel dik il-paga, fhem ġifieri it takes time. Mbagħad ovvjament inti tirrevedi ġol kuntratt żidu ma' żmien għax inti plejer hekk ħataħarqu mentalment u ħajibda jara kbir u hekk nemmen li ma jirnexxix. U infatti sfortunatament ħafna mill-plejers dik li qed jiġrilhom dal-aħħar ma jaqpawx dik il-konsistenza matul daw is-snin kollha. Sewa issa biex inkomplu fuq id-diskors ta' Super League u morru għandhom għandha nistaqsa Mark Schembri. Allura issa li se jkun hemm ir-relegazzjoni mhux xorta se niġu bi problema tas-second u third division. Jien però nista' nistaqsi domanda oħra. Forsi alright, is-Super League issa llum tniediet dil-kunċett ta' 80 klabb fit-tliet diviżjonijiet, massimu minimu għanzi ta' 14 logħba kull tim, ma ngħid jien Super League, il-kompetizzjonijiet eventwali tal-UEFA, il-kompetizzjonijiet domestiċi, se jkun hemm naqra overcrowding fil-kalendarju, x'taħsbu? Tqis li l-Champions League sa tbiddel il-format ukoll. Ekku. Jiena ma nafx kif ħataħdem jekk mhux tim ħajkompeti fil-Champions League, Europa League, jew Conference, jew nkella fis-Super League. Ma naħsibx li jiena tim jaffordja, eżempju, jilab fis-Super League, Champions League u kompetizzjonijiet domestiċi. Hemm wisq lobit, mbagħad nagħtu raġun nisbħal Jurgen Klopp illi dis-sena l-minta fixture list twila. Għandu raġun. U ma rridux ninsew li l-Ingliżi għandhom żewġ tazzi domestiċi. Mhux hekk? Għandu raġun. Però timijiet oħra Ingliżi mhux qed ikergru. Ma tixtara jekk inti tittara l-lenti l-oħra, fimni, ħan semmi timijiet allura. Lejna semmejt il-Klopp għax l-iktar wieħed li qed. Le, mhux hekk, allura eżatt, ħan semmu l-Arsenal.
m'għandux jaqsam. Jiena ma naqbilx miegħu assolutament. Anzi tort naħseb li ġaralhom tas-soċjetà ma investux tajjeb, nemmen li kellhom ċertu injuries, ma replaceawhomx qed jikbru ċertu players u naħseb dik kienet il-problema. U panic buys u dawn l-affarijiet. Nerġa' mmur għall-Ewropa. La kienet id-domanda tiegħek hekk Antonello. L-ewwel ħaġa żgur u mhux forsi il-UEFA qatt ma se taċċetta li tim jidħol fis-Super League u fil-kompetizzjonijiet Ewropej tal-UEFA. Jien ma nemminx li Ċeferin ħajaċċetta. Issa mbagħad għandek it-timijiet il-kbar li mħajażlu. Għax dan ovvja fejn ħajkun hemm it-timijiet il-kbar se jkun hemm il-flus. Jien inut li qiegħed fiċ-Champions League u m'hemmx il-Manchester United, m'hemmx il-Barcellona, m'hemmx il-Real Madrid, m'hemmx il-Bayern Munich. Xi tħalt nagħmel? Ovvja li jiena ħammur fejn daw it-timijiet li sa jmorru. Nitolbu lil Bambin biss li dawn it-timijiet ma jisplittjawx. Għax jekk jisplittjaw daw it-timijiet ma naraw xejn sew. Aħna kompetizzjoni fejn irridu naraw il-Real Madrid kontra l-Manchester United, l-Inter kontra l-Bayern Munich, aħna kirridu naraw. Imma mingħajr ma ninsew Chris dak l-element ta' meritokrazija illi jiena nibqa' ninsisti u nħabba illi għandna bżonnu il għaliex b'dan l-element ta' meritokrazija maħnis se naraw stejjer bħal tal-Leicester ta' ftit ta' snin ilu illi daw mix-xejn rebħu dak il-kampjonat u waslu sal-aħħar 8 ta' Champions League. Vera li fula f'qara, imma qed nara l-Karl. Jekk nista' nikkummenta Antonella ma importax fuq din kwestjoni. Jiena lija sa ċertu punt nifhem timijiet il-kbar li qed jafsu għas-Super League. Tajjeb. Sta nifhimha mill-lat finanzjarju aktar mill-lat ieħor. Però ma nbidlux is-sinifikat ta' x'inhu l-futbol f'ġek kemm hemm anġlita. Jekk il-futbol huwa biss logħba futbol li tintlab bejn it-timijiet il-kbar. Mela naqbdu t-timijiet il-kbar kollha. Kif qed jipproponu nagħmlu grupp ta' 8-10 jgħodu jilagħbu bejniethom fis-sena, jgħodu jikkompetu. Pija tal-futbol jintlab mod ieħor. Issa bih tal-logħba huwa proprju l-element tas-sorpriża, l-element tal-underdog. Jekk ħanoqtlu dak l-element, xi gost fih? Liema sorpriża ħanaraw? Liema logħba jiena ma nafx. Jiena nsegwi l-futbol Ingliż ukoll. Il-bieraħ kont naqta nitfarasi taħt ma nara il-Manchester United ħajrbu kontra Leeds, għax Leeds qegħdin fi kriżi, ħajaqgħu ma jaqgħux, eċetera, eċetera, eċetera. Jinsabu bla manager? U ħarġet logħba l-bieraħ naħseb jaqbel miegħi l-ħabib tiegħi Andre one of the matches of the season, dew sejħula. Għaż-żewġ timijiet, ballun tiela u niesel. Apparti l-element tal-Leicester, speċjalment ġol Ingilterra, l-aħħar darba rajt logħba jien Wrexham li qegħdin non-league jagħtu logħba 2-2 jew 3-3 ma' Sheffield United tat-Championship. Jekk ħana neliminaw, dan l-logħb, għamma x'nagħmlu anke World Cup allura, naqbdu l-aħjar best 10 teams u jilagħbu kontra xulxin. Però Karl ma naħsibx li Is-Super League qed jgħidu hemm 80 tim. Il-fatti Wayne Kuxkiri qed jgħidilna ma naħsibx li se joqtlu l-iżgħar. Super League skont kif imorru fil-kampjonat domestiku. Jiena aktar l-opinjoni tiegħi fuqha qabel ma nerġa' ntikom il-mikrofonu. Jiena lija il-format ideali tal-kompetizzjoni Ewropej għandu jkun dak li kellna fit-98-99. Tazza ta' Champions jidħlulek it-tim champion minn kull pajjiż u l-ewwel 4 pajjiżi fil-UEFA idaħlulek it-tieni tim, it-tazza tat-tazzi u t-tazza UEFA. Jiena li dak huwa l-format. Anka jien naqbel miegħek fuq dal-punt. Imma smani qed titkellmu. Però l-futbol qed sar qed titkellmu jiena nifhimkom għax l-esperjenza jnieħ dak il-futbol bil-fors nibqgħu nsemmuh. Imma qed titkellmu xi ħaġa romantiku. L-lum il-romantiċizmu spiċċa. Le, eżatt. Illum, jekk inti għandek plejer, qed ittieħu 20 miljun fis-sena, minn fejn ħaġġibhom il-flus. Mhux dik eksar tirna. Mhux dik il-problema. Il-problema l-kontratti li splodew. In-nefqa li qed jagħmlu l-klabs. Mhux bil-fors. Issa, irridu niddeċiedu.
jew ħammorru lura, nirriversjaw kollox lura li mhux sa mmorru lura. Jew kellha rridu mmorru l-way forward li rridu niġġeneraw iktar flus. M'hemmx tajt. Issa sabiħ noqogħdu ngħidu jidħol l-ewwel tim u t-tieni tim biss, imma hekk inti tagħmilha ħaterġa' toħloq gap ikbar bejn min jidħol u bejn min ma jidħolx. Għax dawk li ħajidħlu ħajkollhom iktar flus u dawk li ħajbqgħu barra ħajkollhom inqas. Issa jew kif qed ngħidilkom jiena, jew ħad tagħmel level playing field. Li inti m'hemmx dak jew ieħor, eżempju daħlu 200 miljun kull tim. U mbagħad ikun hemm min jerbaħ jew min jispiċċa t-tieni sintendi jieħdu flus iktar. Sawwa? Kif in iċ-Champions League fl-aħħar mill-aħħar iktar ma tavvanza iktar tieħu flus. Sawwa? Issa l-problema li hemm tas-Super League hija di. Li minn fuq dawn it-timijiet il-UEFA taqla ħafna flus. Issu ma tirraġunaw. Isma' mela jiena qed nofri kollox. Qed inqallak 10 euro u mit-10 euro inti tittini tu. It-timijiet mhux għax iridu ikissru ċ-Champions League imma l-UEFA greedy. Flok il-UEFA hekk taqla biljun euro u minn biljun euro tajt isma' jien ħanqas minnhom 600 miljun. Li tkun quite fair. Kważi 50-50 ma tajthom dik in-naqr iktar lit-teams għax ħaqhom għax fl-aħħar mill-aħħar huma jagħmlu għall-kompetizzjoni. Eżatt. Imma l-UEFA le, il-UEFA qed iżżomm 70% għaliha u 30% qassam għal il-klabs. Xi forma ta' kompromess irid jinħoloq at this point. Bil-fors. Għax kif qed ngħidu l-kalendarju diġà twil. Kif barra minn hekk ukoll argument oħra li qed qajjem James Side timijiet Ingliżi ma nafx kemm ħajtħlu fiha peress li ġġeneraw ħafna flus mill-Premier League u qed jiġini frasi Andrea dak il-famuż parachute payment li jingħata lil kull min jiġi relegat illi huwa. Dik ovvjament, pereżempju dik minn dak li għalaw timijiet tas-Serje A. Ma dik fiha sens għax inti meta taqa' awtomatikament jitilfu su kalkolaw xi 120 miljun, inti titqis ċertu sponsors jitilquk u għamluha biex u għamluha ma dik għamluha biex jissalvagwardjaw ċertu timijiet għax daw li kollhom storja timijiet immaġina ħansemmi pereżempju l-Italja, immaġina jiġu relegated is-Sampdoria, pereżempju. Is-Sampdoria huwa tim ta' history fl-Italja u ma titx jiġrilhom kif ġralhom ftit ta' snin ilu l-Parma u daw l-affarijiet. Allura l-Ingilterra ħasbu għaliha u dik naqbel magħha ġifieri ħadmuha vera. Anki jien naqbel magħha. Ma fiha xejn ħażin billi inti klab qed tgħinu. Mela jiena dik li qed ngħidilkom il-kunċett huwa ta' fair playing ground. Naqbel 100%. Jien naħseb il-Premiership għandu mhux qed ngħid li hemm kollox perfett tafih, però għandu jkun mudell għal-kampjonati kollha. Jiena niftakar qabel ma beda l-Premier. Eba bat il-tarminu lest japplikaħ dak il-modell li tarja per eżempju mħawwis burokrazija. Apparti li xi ħaġa li hija problema fil-futbol Taljan hija li apparti l-Juventus ħadd m'għandu l-ownership tal-ground tiegħu. Eżatt. Il-grounds huma kollha tal-istat. Mela inti kull logħba kull sena tittati perċentwal mill-introjtu tiegħek lill-istat, mill-gate money lill-istat. Jekk hemm ħsarat fil-ground tittuħsib ikollok part li titħallas inti wkoll. L-Ingilterra l-introjtu li għandhom mill-gate money u mill-abbonamenti ta' kull sena huwa 10 times as much. Jiena ma nafx jiena bdejt nisma' kemm jiswew season tickets tat-timijiet United, Liverpool, eċetera. Bdejt nitħaq meta mqabbel ma' season ticket tal-Lazio fil-Kurva Nord. Season tickets tal-Lazio fil-Kurva Nord xi 260 euro. Tal-Arsenal u daw timijiet over 1,500, kważi 2,000 sterling Ingliżi is-season ticket. U għallek biss ġieli. Tal. Ma sejt. Biex inkompli naqra miegħek fuq l-Italja Kal. Mela l-Juventus m'għandhomx l-ownership tal-ground. Il-Juventus l-istat krijelhom l-art għal 99 sena. Le, mhux hija. Ipprova femt il-punt tiegħi. Għax l-istat
ma mexiex sew ma' kulħadd. Ija, ħedżgu. Sawa, l-istat il-mirritu l-istat krieħ l-art. Imma l-mimmarriċu ma krijelux l-art. Għandu punt hawnhekk. Antonello. Mela ħanibdew minn hemm. Ilhom 10 snin japplikaw biex Berlusconi qabel. Ruma biex ikunu jistgħu jibnu l-istadium tagħhom. Sawa, mela ħanitilqu minn hemm. Kompromess. Issa, il-problema tal-Italja, ħanajlek x'naħseb jien li. Il-problema tal-Italja bdiet mill-World Cup tan-90. Mela, tgħidli xi ġifieri, il-World Cup tan-90 ġabet rivoluzzjoni sħiħa fl-stadiums fl-Italja u bnew l-stadiums il-ġodda, l-Olimpico, San Siro. San Paolo dak iż-żmien. San Paolo. Issa x'għamlu daw Italjani? Kif bnew dawk il-grounds u qabdu jilagħbu wara l-World Cup? Straħu fuqhom 20 sena. Jiġifieri n-90s kollha u 2000 sa 2010. Għax fit-2010 mhux għax l-Inter ħadet l-aħħar Champions League l-Inter u bit-tibijiet Taljani fl-Ewropa sparixxejna. Ekku. Sawa, issa tgħidli fejn ħadd tipprova tasal. Mela jien qed nipprova nasal u wow. Mela straħu fuq dik il-World Cup Italjani. U minflok intafgħu bil-qiegħda fil-lega. Ejja ħantejbu il-prodotto calcio. Ejja ħaniftehmu nsibu soluzzjonijiet għax il-prodotto calcio tagħna orrajt bħalissa qiegħed on top. Imma ftit beda jorina li sejja allura. Le, Italjani moħħhom biex jiġġieldu bejniethom, moħħhom biex jimplikaw, moħħhom biex nara kif jien ħankun aħjar minnek, u spiċċaw fis-sitwazzjoni qegħdin illum. Ekku. L-Ingliżi ġratilhom ta' Hazel, tal-Liverpool, mal-Juventus, Thatcher għaltilhom biex talbet lill-UEFA biex ma jeħdu s-sem għal xi 8 snin hekk minn is-sejjer żball. U daw minflok tkissru intafgħu bil-qiegħda, ftehmu kollha bejniethom, bdew waqqgħu il-ground ftit jerġgħu jibnu il-ġodda u llum qegħdin on top. Dik il-differenza. Iva vera, dik il-differenza li l-FA Ingliża hija FA serja. U l-lega Taljana, lega tal-buffi, għax li fjiġġieldu bejniethom ma jagħmlux. Qatt ma jdem l-istess dejjem il-burokrazija grassa. Imma il-burokrazija jekk inti tkun maqgħuta liba. Għax jekk inti lilek ħallitek tibni. Allura ħammur jien li ħallejt il-dak titħalli lili. Sempliċi, inkunu maqudin, ngħidulek mela ħan nissospendaw il-lig aħna, jekk inti mista tħallina niblu, u jaqlawlek rebus ġol pajjiż. Apparti li l-Italja ma jgħaddu s-sikċurt minn xulli ma jinbidilx gvern. Ġifieri, ma ġifieri, ara kemm tista' teliba x'hekk inti mhux qed tasal ma' ċukku, forsi mbagħad ma' Popoli ġu wara tasal. Imma kif jista' jkun daw baqgħu pajjiż tat-tielet dinja tisiru? Jien għadni kemm ġej minn San Siro dal-weekend. Hija possibbli li nitlaħ 15-il sena, 16-il sena, ibqa' kollox l-istess, ma nbidel xejn, laqqas sid fejn tpoġġi ma nbidel. Madonna ranji. U ejja, come on. L-Olimpiku għadni kif klajt mejju li għadda. Kif tħalt l-Olimpiku bħajt impressjonat. Mela dak it-trek, inti tista' tara ground sura ta' nies. L-antika u. L-antika u bħal-mem San Paolo ġifieri bħal-mem il-missejjer żball tat-Torino wkoll għadhom bit-trek l-antika. Kienu anke ta' Bari meta kienu fis-Serja. U l-Bari mara. Kollha bit-trek. Id-Delle Alpi jekk kienu wkoll bit-trek. Kollha bit-trek u mela llum għadek. Illum ground iżgħar hekk jkun hemm bżonn mhux hekk. Il-massimu għandu jkun 60,000. L-ideali, u daqshekk. Għax imbagħad hekk nagħmlu l-żgħar jibdew jagħmlu l-prezzijiet tal-tickets u kulħadd tibati. Mela li wasalna wkoll biex nagħlqu. Karl, forsi ttina xi ftit aħbarijiet mill-Lazio Club Malta. Bħalissa. Qabel ma nagħlqu l-ewwel nett nerġa' nirringrazzjak Antonella tal-istedina u vera ħadd pjaċir niddiskuti anke mal-kumplament tal-panel ma' Chris u Andrej. Tqajt magħhom l-ewwel darba u naħseb kienet diskussjoni tajba ħafna. Attivitajiet l-ewwel nett diġà ħloqna din is-sena u anke fit-tmiem is-sena l-oħra fejn ġew mistiedna anke personaġġi famużi ħafna mid-dinja tal-Lazio fosthom kien hawn l-ex coach Delio Rossi, kien hawn il-ġurnalist Danilo Galdino,
kien hawn anke team manager Maurizio Manzini, dawn kollha personaġġi famużi li ġibnihom u kellna ħafna serati mal-partitarji tagħna. Attivitajiet oħra fil-viċin għandna nista' ngħid infatti li qed tkun ippjanata waħda daqsxejn kbira lejn Marzu, April, però għalissa mhux ħanikxef karti għax hemm ftit sorpriżi li ħajkunu żgur sbieħ għal partitarji lazzjali Maltin u kif ikollna kollox organizzat Antonello. Inkun propju qed nirriklama din l-attività jekk inkun mistieden fuq il-programm tiegħek u inti tkun qed mill-mistednin ukoll biex tirrapporta dakinhar din is-serata. Bija aħna ħafna drabi niltaqgħu naraw il-logħob il-Vecchia Roma Restaurant li huwa wkoll restorant u jintuża wkoll bħala il-klabb il-post u l-official tal-Lazio Supporters Club Malta. Ovvjament il-folla tkun ikbar meta jkun hemm logħba daqsxejn aktar hot mill-oħrajn, bija nittama bħala Lazio li konna staġunu li fl-aħħar mill-aħħar u l-għan prinċipali tagħna li nerġa' ngħid huwa dak li nkunu mal-ewwel erba'. L-aħħar domanda hija obbligatorja. Min taħsbu li se jasal fil-finali tal-kompetizzjoni rispettiva tagħkom u sa fejn taħsbu li t-tim favorit tagħkom jista' jasal fl-Ewropa din is-sena. Nibda b'Karl, Andre u jaraq Chris. Hija mhix mistoqsija faċli li nwieġbek. Però nerġa' ngħid fuq il-karta jekk Lazio jkunu bil-first 11 u jinżlu għaliha bis-serjetà kif suppost kapaċi jaslu sal-aħħar. Tajjeb, issa din it-tweġiba nistantilek b'mod iktar ċara Antonello. Dakinhar li nara l-line-up li biha se jinżel Sarri fil-partita kontra Cluj. Min hemm nindunaw. Tajjeb, nibatlek messaġġ ngħidlek naħseb hemm ċans, jew ngħidlek nsija ta'. Andre. Efem, kif qedna aktar kmieni il-kompetizzjoni tiebet hemm timijiet bħal Ajax, Juventus, ovvjament Manchester United, Barcellona u Roma wkoll. Efemni, mhux faċli, però kif qed inti l-logħba tal-ġimgħa d-dieħla hija final. Min jerbaħ naħseb li għandu ċans kbir li joħodha, ġifieri bejna u l-Barcellona ġifieri. Chris? Champions League hija waħda tazza li għalkemm dejjem kważi jaslu stess timijiet. Ġieli jkun hemm dak it-tim li sorpriża. Issa jista' jkun li dis-sena s-sorpriża ta' tkun in-Napli. In-Napli ġew mal-Eintracht, nemmen li għandhom materjal biżżejjed biex jgħaddu u mbagħad tittara l-Polza. Il-Polza tiffavorik taf terġa' tgħaddi round ieħor, jekk ma tiffavorikx u tiġik ma wieħed mit-top teams taf tispiċċa hemm l-avventura tiegħek. Xi ħaġa li qed nispera li tiġri lill-Inter, jiena saqajja mal-art, anke mal-Porto li hija bonus, mhux qed inħoss li mal-Porto it-semast li tittgħaddi, aħna il-challenge tagħna kien li tgħaddim il-grupp. Li għaddejna minn grupp bħal dak, dik ġa kienet challenge kbira li aħna issuperajnija. Minn hawn il-qudiem kif qed ngħidlek huwa bonus. Tim ieħor li qed nara li forsi inħoss li jista' jasal darba huwa Dortmund. Id-Dortmund ġimgħa Chelsea metto ġobni xejn. Ħadu ħafna players, qed ikomplu bil-blacklisti li għamlu ħolqu konfużjoni sħiħ fit-tim għalija jiena għax kull pożizzjoni għandhom 3 u 4 players u dawn l-affarijiet. Inkwiet se jaqlalhom fid-dressing room għax il-players bħalma taf kollha jkunu jridu jilagħbu. Eżatt. U għalhekk id-Dortmund jiġifieri issa reġa' daħalla ħalar għal ringrazzjament mill-Alla li fiq mill-kansell li kellu. Ġa skurja u jista' jkun li bħalma jgħidu t-Taljani id-Dortmund tkun il-mina vagante. U mbagħad hemm is-soltu hemm il-Bayern
hemm il-Real Madrid, hemm il-Liverpool. City. Dawk, is-City, dawk nemmen li sa jaslu mal-aħħar 8 żgur. Issa tittara bej Bayern u PSG ġiex Top Guns li dis-sena il-PSG fil-gruppi għalija m'għamlet xejn speċjali. U mingħajr Mbappé issa. Mingħajr Mbappé jgħidu li aktarx Messi huwa dubjus ukoll. Ġifieri il-Bayern kulħadd jaf saħħa għandhom. Però il-Bayern l-istess kellhom l-ups and downs tagħhom dis-sena. Ġifieri u li għandhom li qisu dejjem jiġru bih ma tajnhomx. Għax inti meta tasal ara pereżempju fl-Ingilterra daqqa jilagħbu l-Manchester United ma' City, daqqa jilagħbu mal-Arsenal. Ġifieri inti għandek il-ħin kollu dik it-tension ta' konfronti diretti b'saħħithom. U meta taqta' dik it-tension jista' jkun li t-tim meta jasal għall-logħba kompetittiva ma jipperformjax hu. Għax ma jkunx imdorri taħt dik il-pressure. Issa naraw, Champions League bekk sabiħa u Champions League jekk inti tista' tgħid isma' tim li dak żgur se joħodha ma tistax tgħidha. U tittara wkoll ma semmejx il-Milan u t-Tottenham. Il-Milan għaddejja minn perjodu ħażin immens, taf huwa l-okkażjoni. It-Tottenham b'saħħithom għandhom il-Conte coach li Conte preparatissimu u jaf il-futbol Taljan inside out, ma naħsibx li se tkun faċli għalihom. Però l-istess kompetizzjoni li ma tistax tgħid dik żgur. Sewa wis, mela, grazzi lil Chris, Karl u l-Andre tal-diskussjoni interessanti li kellna l-lejla u grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Nħeġġixkom biex tkomplu tużaw is-servizzi ta' dawn l-istabbilimenti ila li indirettament tkunu qegħdin tgħinu wkoll il-kamra sportiva ikompli jtella diversi kontenuti interessanti bħalma qegħdin intellaw minn żmien għall-ieħor. Inħarsu naqra lejn il-palinsest ta' l-ġimgħa d-dieħla u nhar il-ħadd li ġej dan huwa messaġġ għas-supporters tal-Juventus li qegħdin forsi jsegwu dan il-programm inħeġġukom biex tibqgħu magħna il għaliex ser ikollna lil Mark Xkembri il-YouTuber Juventin tagħna illi ser ikun qiegħed jassisti għal din il-logħba ġewwa Turin u ser ikollna kollegamenti kontinwi miegħu fejn ser ikun qiegħed ukoll iwasslilna l-emozzjonijiet u s-sensazzjonijiet tiegħu u dak kollu li ser ikun qiegħed jara sew qabel il-logħba kif ukoll il-ħadd filgħodu ser ikollna wkoll nippruvaw nagħmlu xi żewġ interventi ma' Mark biex ikun jista' itina l-atmosfera dewwaqna ftit mill-atmosfera li ser ikun hemm f'Turin qabel din il-logħba u mbagħad il-ħadd fid-disa Mark Xkembri jidħol għal reazzjonijiet dirett minn Turin waqt xandira diretta tal-programm Mixzone illi fiha ukoll ser jingħaqdu magħna b'mod dirett Jude Kawki li ħajkellimna fuq il-logħba Leeds Manchester United u għas-sodisfazzjon ta' ħafna minnkom Clayton iċ-ċomba żammit ser ikun ukoll disponibbli biex jingħaqad magħna f'xandira diretta nhar il-ħadd li ġej biex ikellimna min-naħa tiegħu fuq il-logħba Milan Torino għal daqstant nhar il-ħadd fid-disa xandira diretta tal-programm Mixzone. Mixzone mbagħad jirritorna b'xandira diretta oħra it-tnejn fil-11:15 fejn din id-darba jidħol Kopajt Chris l-ewwel biex ikellimna fuq il-Merseyside Derby bejn Liverpool u Everton u mbagħad nagħlaq jiena bil-konfront Sampdoria Inter. Dak se jkun il-programm ta' tnejn fil-11:15 il-programm Mixzone. L-erba' u mbagħad fil-għaxija l-ħabta tad-disa titla' ir-reazzjoni tal-logħba Milan Tottenham min-naħa ta' Clayton żammit iċ-ċomba biss l-erba' din se tkun xandira irrekordjata. Għal daqstant fil-ġimgħa li ġejja iċ-ċomba ser jidher darbtejn nhar il-ħadd live u nhar l-erba' u mbagħad irrekordjata.
Botta u risposta jirritorna il-ġimgħa d-dieħla, it-tema tal-programm għad irridu nikkonfermaw għal daqstant għalissa ma nistawx ngħidu fuq is-ser nitkellmu, il-programm il-palinsest jitħabbar iżjed il-qoddim, biss infakkarkom li dan il-programm minn hawn ftit ieħor jekk mhux il-lejla għada filgħodu ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, inħeġġukom biex tidħlu hemm tafsu like għal programmi kollha qed noħorġu fuq YouTube u fuq kollox subscribe biex tibqgħu f'kuntatt magħna u jekk titilfu xi programmi li qegħdin noħorġu live tkunu tistgħu wkoll tarawh fil-kumdità tagħkom fuq il-YouTube channel tagħna. Il-bqija sakemm niltaqgħu fil-Kastil nhar it-tnejn li ġej, kumment finali Chris. Jiena kull ma kummenti m'għandix, jiena kull ma xtaqt. Għandi t-tifel qed isegwini għax mhux qiegħed id-dar miegħi qiegħed post ieħor u xtaqt insellimlu minn hawn il-Lionel. Insellmulu wkoll hawnhekk u b'dik it-tislima intemmu l-programm tal-lejla ta' botta u risposta sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ħadd fuq Mixzone mal-YouTubers tagħna. Jiena Antonello Bella ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief il-kumplament tal-lejl it-tajjeb u lilek ukoll. Grazzi ħbieb. Risposta ġim wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.